Tajb ħanaddu għattin qari, tinnotaw li se nerġgħu nduru għall-ittra lill-Ebrej. Ittra twila u għalhekk waqafna ftit trattajna suġġetti oħrajn u llum se nerġgħu nduru għal din l-ittra fenomenali ikolli ngħid għaliex tkellimna direttament bħala l-leħen talla għalina. Kapitlu 12 minn vers 1 sa 4. Għalhekk mela aħna billi qegħdin naraw ukoll kif aħna imdawrin bisħaba kbira ta' xut. Ħanwarbu kull tabija u dnub li tant malajr fixkilna u ħaniġru bis-sabar il-ġirja li għandna qudiemna. Billi nħarsu lejn Ġesu li hu l-bidu u t-tmiem tal-fidi tagħna u li għal-ferħ qiegħed qudiemu sofra s-salib bla ma qies xejn il-għajb u qagħad fil-leminija tat-tron talla. Aħsbu fuq dak li sofra ostilità bħal din mill-midinbin kontra tiegħu nnifsu biex ma taqtawx qalbkom u tiddajfu f'moħħkom. Amen. S'issa għadkom ma żammejtux sad-demm tiġġieldu kontra d-dnub. Jalla l-mulej jbierek dawn iż-żewġ siltiet li qrajna mill-kelma mqazza tiegħu. Bliema ferħu għaxqa il-kol kemm aħna kapaċi ngħidu fil-mulej Alla tagħna hija s-salvazzjoni ta' Iżrael. Fil-mulej. Nafu li jekk mhix il-ħniena tiegħu m'hemmx tama għalina. Frattant ukoll bajb ikollna ngħidu li nimteddu fil-mistija tagħna u fl-umiljazzjoni tagħna tagħtina dnibna kontra l-mulej Alla tagħna. Aħna u missirjietna. Minn żoritna sal-lum. Fina nfusna ħna dajfa u niżolqu u kultant niżolqu blikraħ meta dan l-awtur sagru kiteb dil-littra lill-aħwa. Oriġinarjament kien qed jikbilhom għaliex dawn nies kienu qegħdin iperbru. Ħafna minnhom kienu qegħdin dubjużi mill-istess fidi tagħhom. Forsi anke jikkonsidraw li jerġgħu lura fil-Ġudajiżmu fir-reliġjon antika tagħhom ta' dellijiet, ta' sakrifiċċji li morru fit-tempju u dal-affarijiet kollha josservaw il-festi tal-Lut. U l-awtur waqqafhom jgħidulhom ejja nimxu l-qudiem. Flok ma morru lura hemm bżonn nimxu l-qudiem. U bħala inkoraġġiment semmilhom ħafna nies kapitlu 11 kollu. Ħafna nies illi mxew qabilna illi tawna eżempju ġifieri nimxu malla bil-fidi. Għandna lil Abel, Henok, Noè, Abram, Isaac, Ġakob, Sara, Mosè, Ġefte, Barak, Gideon, Sansun, il-profeti u lista twila. U jiftakar ukoll bir-raġun dawk il-ħafna nies anonimi illi jgħixu għall-gloja ta' Alla u sofrew u batew u mietu fil-fidi tagħhom. U issa qed ifakkarna li aħna imdawrin b'din is-sħaba hekk kbira ta' xut. Aħna allura qisna f'dik it-tellieqa illi saħibna jagħtina il-biċċa lasta biex aħna nkomplu niġru, biex ngħaddu għal il-ħadd ieħor ħalli mbagħad hu jkompli jiġri. Fil-ġurnata tal-lum aħna u nitalla illi rridu nollu l-istandard tal-Vanġelu b'konvinzjoni lejn nfusna imma wkoll għal ħadd ieħor. Aħna mdawrin din is-sħaba hekk kbira ta' xut, però l-eżortazzjoni hija f'waqta ħanejdu hekk l-awtur jgħidilhom ħanwarbu kull tabija. Kemm hu faċilment li aħna nitabbew b'ħafna remiżolji, b'ħafna imbarazz, b'ħafna biżijiet fil-ħajja tagħna, meta hawnhekk qed jiddiskrivina bħala atleti. Illi atlet ħajdu hekk illi b'dixxiplina u b'dedikazzjoni u b'ħafna training għandu dit-tellieqa u jitirbaħa. Ma jistax tinżel fl-istadium inti ħattellaq meta għandek il-basket tax-xirja f'idejk jew għandek 1000 oġġett ieħor f'idejk. Trid tkun ħieles minn kull xkiel, ħieles minn kull tfixkil biex tkun kapaċi tiġri. Ħaniġru bis-sabar il-ġirja li għandna qudiemna. Bis-sabar. Ħafna drabi aħna għax ma niksbux suċċess, ma nelbux
it-tentazzjoni mill-ewwel nejjew naqgħu. U ngħidu jienek twelid u ħanibqek. Frattant hawn qed jgħidilna is-saba' il-ħtieġa li aħna nkunu paċenzjużi. Avolja l-affarijiet ma jiġux kif jidrilna aħna rridu nkomplu niġru bis-sabar. Bis-sabar. Kompli jgħidilna wkoll li m'għandniex naqtaw qalbna u niddajfu f'moħħna. Di sitwazzjoni ta' ħafna Kristjani anke llum il-ġurnata illi qalbna maqtuha. M'hemmx entużjażmu, m'hemmx inizjattiva. Neqsin miż-żelu, mill-ħeġġa. Qegħdin hemmhekk nattendu l-Knisja, nagħmlu dawk l-obbligi bażiċi, però kemm huwa ġej mill-qalb u kemm ninsabu appassjonati għal Sidna Ġesu Kristu. Dik problema ta' ħafna ġvera. Illi faċilment ma nibqgħux miexja fedelment ma' Sidna Ġesu Kristu. Meta sejħilna biex nkunu segwaċi tiegħu, disċipli, studenti tiegħu u li nżommu qrib tiegħu biex nimitawh, biex nikkupjawh, nibdew nintelqu, nibdew anke nitbedu mill-mixja intima tagħna miegħu. Ta' bilħaq u li Talla fih huma qawwija. Fih huma qawwija. Pawlu kien kapaċi jgħid jiena nista' nagħmel kollox permezz ta' Kristu li jiffortifikani, li jqawwini, li jagħtini s-seta. Mitluqa weħidna allura il-ġufija nattiva fina tinkixef malajr. Aħna trapp urmiet weħidna maħna xejn, Ġesu qal minajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Jiena d-dilja antom il-frijaj ibqgħu fija jiena fikom għax minajri mhux tistgħu tagħmlu ftit, ma tistgħu tagħmlu xejn. Għax nkunu maqtuwejn mill-ħajja tiegħu. Però din il-qagħda ta' letarġija ta' qass spiritwali li aħna nittwarbu fil-ġemp indunajtu mill-ewwel qari ta' dalgħodu kemm hija marda li tirrepeti ruha fost il-poplu Talla. Ġeremija bidmuh f'għajnejh kellu għatta ħajtu u żmienu iwissi u jċanfar lill-kontemporani tiegħu jgħidilhom illi Alla se jiddixxiplinakom, se jkollu ikaċċikom mill-pajjiż li jutakom art tnixxi ħalib u l-qasel minħabba id-diżubbidjenza stinata tagħkom. Kapitlu 2 ukoll jgħidilhom il-ħażen tiegħek stess jikkastigak u jwidbek in-nuqqas ta' fedeltà tiegħek. Hawn hija problema. Illi aħna maħniex fidili mal-mulej, maħniex nimxu miegħu bħalma mara miż-żewġa tagħti każ u tħares biss u hija devota lejn żewġa u lejn ħadd aktar. Kun naf mela ikompli jgħidilna l-mulej. U wara li hija ħaġa ħażina u morra għalik. Illi inti tlaqt lill-mulejla tiegħek u li m'għandek l-ebda biża' minni jgħid Sidi il-mulej tal-eżerċiti. Poplu Talla jinaraf li aħna nimxu fil-biża' Talla, nuruh riverenza, nuruh ubbidjenza pronta u grata. Kemm qiegħed jirnexxielna illi nimxu f'dan l-istil ta' ħajja. Ġeremija kompli jgħidilhom mur xandar dal-kliem li tramuntana u għejd erġa' lura u Iżrael. Poplu infidil. Poplu infidil. Għala jgħidilna nagħmlu mod u aħna nagħmlu fattina, nagħmlu l-opinjoni tagħna. Jien ikompli jgħidilhom ma nħallix l-għadab tiegħi jaqfu hekk. Għax jien ħanin jgħid il-mulej u ma nibqax inkorrlata għal dejjem. Biss sara fil-ħażen tiegħek li inti ma kontx fidila mal-mulej Alla tiegħek. Dak huwa propjament li Alla qiegħed jirrikjiedi minna dalgħodu. Biss araf il-ħażen tiegħek, irrealizza il-ħażen tiegħek, ammettih.
Timiex minn ġimgħa għall-oħra bħalli kieku ma ġara xejn. Nafu kemm kapaċi nirkadu. Naqgħu lura, mhux vera. L-Ingliżi jgħidu prevention is better than cure. Aħjar tippreveni milli tlaqqat xi virus jew xi mikrobu forsi tibqa' xi 15 marit u jkollok tieħu ħafna mediċini u żjarat lit-tabib. Aħjar tiskansa milli tinqabad f'xi marda mbagħad tittoqgħod ħafna inkonvenjenza u ħafna djufija. Li nipprevenu aħjar milli nikkuraw lil nfusna. U allura rrid inqatta' ftit ħin magħkom dalgħodu ngħidilkom kif tista' tipproteġilek innifsek milli taqa' fit-tali periklu li inti taqa' lura u kważi qas biss tinduna kemm waqgħet lura. Alla kapaċi. Alla huwa l-omnipotenti. Kapaċi jħarisna. Kapaċi jipproteġina. Jekk neqdew tajjeb dawk il-mezzi li huwa tagħna. Alla Pietru jgħidilna Alla tagħna kull ma hu meħtieġ għal ħajja għat-tjieba. M'hemm ebda riżors illi Alla ċaħħadulna imma għandna bżonnu biex aħna nitqawwew għalih. M'hemmx. Alla tagħna kull ma huwa meħtieġ għal ħajja u għat-tjieba. U allura ħanaraw tlieta minnhom l-aktar importanti. Kif qegħdin nittrattaw mal-kelma mqazza tiegħu. Il-kelma tiegħu hija kruċjali, hija determinanti għal suċċess, għal progress tagħna bħala disċipli ta' Ġesu. Pawl jgħid il-fidi tiġi mis-smieħ. U smieħ mill-kelma ta' Kristu. Irrid nisma'. Però irrid nisma' mhux bħalma kultant ninqabad jiena xi ħadd qed ikellimni u ma nagħtix kasu. U naħseb jiena tiġri lilkom ukoll, ma nafx. U dak li jgħidlek lejla qed ngħid ta' qed tifhem. Imma rridu nisimgħu b'mod attiv. Rridu nisimgħu bl-intenzjoni illi jien se naġixxi fuq dak li qed nisma'. Importanti. Illi nisma' baqal u nisma' bil-ħsieb illi jiena nobdi. L-Apostlu Pawlu fil-Kolossin kapitlu 3 u vers 16 jgħidilna ħatammar fikom bil-kotra bl-abbondanza il-kelma ta' Kristu f'kull erf. Mhux biss li naħżina fija nimmemorizza, nistudja u nieqaf hemmhekk. Dak huwa l-ewwel pass. Ħatammar fikom il-kelma ta' Kristu f'kull erf. Hawn hija differenza. Għaliex l-erf huwa meta inti tkun kapaċi jkollok dik is-sena, jkollok dik l-abilità illi dak li qed tirċievi tħaddmu tapplikah fil-ħajja tiegħek minn ġurnata l-oħra. U hemmhekk illi il-kelma tal-Alla tipproteġik milli tirkadi, milli taqa' lura. Il-kelma imħaddma sewwa. Jekk aħna naraw Alla x'qal lil Ġosuè. Ġosuè kien kmandant militari illi Alla nqeda bih biex idaħħal il-poplu tiegħu fl-art illi huwa kien wieħed il-missirjietom. Fil-bidu tal-karriera tiegħu biex ngħidu hekk, Alla kelmu u qallu dan il-ktieb tal-liġi ma jitbiet qatt minn fommok. Mhux minn butek, minn fommok. Il-kelma tkun fuq fomna. Hija tagħna. Aħseb fuqha jew aħjar immedita fuqha nar u lejl biex tagħmel skont kull ma miktub fih għax imbagħad inti tirnexxi f'kull ma tagħmel u jkollok ir-riżq. Aħseb fuq nar u lejl. Għalfejn nirriflettu biex għax jiena rrid niddeċiedi, rrid naraf dak li qed naqra, jekk qed naqra Kolossin kapitlu 3 jew fenna fjena. Rumani kapitlu 9. Irrid naraf Alla kif xiridni mhux biss nitgħallem imma kif jiridni naġixxi issa. Kif iridni nġib ruħi. U allura il-kelma ħanismaħħa biex tolqotni.
biex tolqotni mhux biex nikkritika, nispera ma tkomx dak il-vizzju li tiddubitaw il-kelma ta' Alla jew tikkritikawha, imma biex inħallu lilha tikkritika lilna. Hija mogħtija b'ispirazzjoni minn Alla u tiswa t-tagħlim għaċ-ċanfir għat-twiddib għall-korrezzjoni għat-taħriġ f'ħajja ġusta jgħidilna. Titrenjana biex aħna ngħixu ħajja ġusta. Hekk u hekk biss il-kelma ta' iżżommna b'saħħitna spiritwalment. Imma daqstant importanti wkoll hija l-prattika tat-talb, li nibqgħu f'kuntatt mal-Alla bit-talb dan huwa mezz ieħor. Mezz fenomenali sabiħ. Alla tagħna l-privileġġ li nersqu lejh bir-ringrazzjamenti tagħna bistqarrija tad-dnub, bit-tifħir tagħna, imma anke wkoll bir-rikjesti tagħna. Illi nsemmaw il-petizzjonijiet tagħna, mulli għandi bżonn it-tali ħaġa. U Alla ġenerus illi jagħti skont il-ġenerożità tiegħu. Ġesu nnifsu jgħallimna illi għandna nitolbu dejjem bla ma naqtaw qalbna. U biex jgħallimna dan il-prinċipju tagħna dik il-parabola tal-armla illi kienet tiffitta lil dak li mħallef inġust u baqgħet tiffittaħ u baqgħet kabbatlu l-bib sakemm da fl-aħħar iddeċieda aħjar neħles minna aħjar naqdija il għaliex se teżawrini. Dik l-istorja Ġesu għalilna biex isammar punt wieħed, biex aħna nitolbu dejjem bla ma naqtaw qalbna. Kultant Kristjan mhux għaġeb illi imur lura il għaliex it-talb hija rarità f'ħajtu. Rarità. Hija xi ħaġa li tidher kultant u tant. Flok ma aħna mawmin fit-talb. Flok ma aħna ssettjajna ħinijiet apposta matul il-ġurnata biex niltaqgħu mal-Alla fil-privat. Tajjeb? U wkoll illi inderru l-qalbna tintref għalejh fit-talb, anke talb qasir ħafna matul il-ġurnata. Ovvjament, mhuwiex ħaġa billi ħafna Kristjani jaqgħu lura. Kolossini 4 vers 2 Pawlu jgħidilna komplu fit-talb u issru fih b'ratt il-ħajr. Komplu, l-kelma komplu hija aħjar iddedikaw lilkom infuskom. Dik li tfisser kelma. Kelma speċjali. Kunu impenjati fit-talb u issru fih, ibqgħu mqajmin fih brad il-ħajr. Naħseb kollha kemm intom smajtu Huldrych Zwingli. Le? Wieħed mir-reformisti prinċipali fis-seklu 16 illi bħalma Luteru kien fil-Ġermanja, Zwingli kellu ministeru qawwi fl-Svizzera. Zwingli jgħidilna jekk insiru aktar orrif u edukati bit-taħlit tagħna ma' nies għaqlin u eruditi. U vera, meta aħna nagħmluha ma' nies ta' skola, nitgħallmu nistgħu minn għandhom, vera? Jekk aħna nitħaltu ħin kollu magħhom. U da qed jiġib dan l-eżempju. Jekk aħna nsiru orrif u edukati bit-taħlit tagħna ma' nies għaqlin u eruditi, kemm aktar nipprogressaw fil-ħajja ġewwiena tagħna billi nżommu komunjoni mal-Alla fit-talb. Jekk Alla qed ikellimna bil-kelma tiegħu, bl-iskrittura mqazza. U aħna qegħdin ninkellmuh u hemm allura din il-komunjoni għaddejja illi jiena ma naffordjax illi inħallija tinqata. Ma naffordjax illi inħallija tiddajjef. Kemm aktar aħna allura nagħmlu progress fil-ħajja tagħna. Hemm mezz ieħor ukoll ta' grazzja. Alla iqawwina u jżommna sħaħ fil-fidi meta ma nitwarbux mill-funzjonijiet tal-Knisja u mill-laqat tagħna. Kull Knisja tiddeċidi hi kemm tagħmel laqat, tajjeb meta fiex ħin u kemm idumu, dak Alla ħallina tagħna ċerta tagħna prinċipju biex nimxu fihom, però kull Knisja tiddeċidi, kull ġemgħa tiddeċidi għalija nfisha. Frattant il-ġimgħa tagħna flimkien huwa importantissimu. Huwa importantissimu. Irridu nelbu dik l-idea li daħluna frasna li Kristjan mhux Kristjan għax imur l-Knisja. Kristjan huwa Kristjan biex imur il-Knisja.
Għana ġanajda, Kristjan biex imur il-Knisja, għax hemmhekk maħutu u għamsejja biex ifaħħar il-Alla, biex jagħtih qima. Biex jissaħħaħ ukoll personalment, biex jirċievi u wkoll jagħti. Pawlu jiddeskrivi kull knisja lokali bħalma jiffunzjona ġisem li għandu diversi organi, diversi membri, tajjeb differenti minn xulxin, u frattant huma maquda b'meravilja, maquda biex jiffunzjonaw flimkien. Ma nistax nifret il-fwiet mill-bqija ta' ġismi, diżastru sħiħ. U laqqas il-pulmun u laqqas sieqi iridu il-koll flimkien jiffunzjonaw ban wieħed skont kif il-ġisem huwa mmexxi mir-ras. Kristu huwa r-ras tagħna li jmexxi lill-Knisja, imexxi l-membri tiegħu flimkien f'armonija waħda. U għalhekk huwa possibbli illi inti tgħidlek innifsek Kristjan jekk Alla tak il-privileġġ illi tingħaqad ma' Knisja u inti qed titraskura minn dan il-privileġġ u obbligu tiegħek. Il-bija stess għamilt eżerċizzju interessantissimu però wkoll konvinċenti ħafna. it-testament il-ġdid fejn juża lil xulxin, juża ħafna lil xulxin. U dan jur kemm jiena ma jistax inkun loner waħdi. Dik qed il-problema ta' dawn l-Ebrej li xogħod minnhom kienu qegħdin jitwarbu. Għalhekk aktar kmin qalilhom ħanieħdu ssib xulxin biex nitħeġġu fl-imħabba u fl-emili tajjeb. Bla ma nonqsu li niltaqgħu fl-imkien bħal mija drawwa jew aħjar il-vizzju ta' xi wħud. Imma aktarx ħanamlu l-qalb lil xulxin waħda minnhom. Ħanamlu l-qalb ħaninkoraġġixxu lil xulxin l-aktar meta taraw riesaq dak il-jum. Ninkoraġġixxu lil xulxin, ngħinu lil xulxin, inwidbu lil xulxin, nagħlmu lil xulxin, nistqarru ħtietna lil xulxin, nitolbu għal xulxin. Jien kollu għal xulxin. Jien se nagħti, jien se nirċievi, kollha kemm aħna. Jekk din id-dinamika maħniex qegħdin nifhmuha u maħniex qegħdin nifhmuha ħafna minnha. Maħniex qegħdin nifhmuha. Għaliex kieku l-attendenza fil-Knisja tkun ħafna iżjed u ħafna aktar regolari. U kieku ma nibqgħux nirraġunaw illi jekk immur il-ħadd biss huwa biżżejjed li hemm il-ħadd hemm l-istudju tal-Iskrittura l-erba', hemm it-talb il-ġimgħa, hemm il-laqgħat fi gruppi żgħar biex nifhmu aktar il-xulxin u naraw kif nistgħu inservu aħjar lil xulxin. Kollox huwa utli, kollox hemm skop għalih u allura ejjew narfu illi il-ġmieħ tagħna flimkien Alla mhux biss joġbu, imma huwa taġid spirituali għalina. Imma nerġgħu lura għal fatt illi ħafna Kristjani jiżvijaw. Joħorġu barra mit-triq xi ftit jew jibdew jew juru sinjali ta' mart spiritwali. U allura rridu naraw x'rimedji jagħtina l-mulej għal meta nitbedu minnu. Il-kura għal din il-qagħda spiritwali hija l-ewwel irrid nerġa' indawwar ħarsti mhux din, imma il-ħars ta' qalbi irrid nerġa' ndawwara lejn Sidi Ġesu Kristu. Minn hemmhekk jidu nibdew. Il-għaliex il-rabta tagħna mal-Alla hija essenzjalment relazzjoni ta' mħabba, relazzjoni li jien se nesprimi l-imħabba tiegħi lejn Sidi bħalma hu ħabbni u ta' li hu nnifsu għalija. L-ewwel nett mela, irid nħares lejn Sidi Ġesu u nikkonsidrah. Mhux biss smajt bih u rajt dwaru. Meta tikkonsidrah il-Ġesu, tibda tirrealizza li hu sofra s-salib minħabba fija. Sofra s-salib għal kotra innumerabbli ta' nies. Il-kol se jkun fil-glora tal-ġenna. Imma minħabba fija. Pawlu qal jiena msalab ma' Kristu madan kollu jien ngħix mhux jien wa Kristu jgħix fija.
U l-ħajja li nixissa ngħixha bil-fidi f'bin Alla li ħab lili. U ta' lilu nnifsu għalija. Hemmhekk jekk ta' bilħaq għandna nikkonsidrawh bħala il-ħabbej tagħna, il-lover ta' ruħna. Waħda mill-għanijiet tas-sew sbieħ li nkantaw. Xi mħabba din. Xi mħabba din kif jista' jkun li int Alla għalija tmut. Meta naraw lil Sidna Ġesu Kristu mislub għalina, mitfun għalina, u rxuxtat għalina, kif nistgħu nibqgħu b'dik il-letarġija fuqna? Għalhekk l-awtur jgħid mhux biss in-nies ta' żmien ma jgħid lilna wkoll, ejjew inħarsu lejn Ġesu. Ejjew inħarsu lejn Ġesu. Ora, semmilhom il-patriarki u l-profeti u nies oħra tal-antik vera, u għallhom bil-fidi. Il-fidi però mhix f'dawn il-qaddisin. Ejjew inħarsu lejn Ġesu, illi huwa il-bidu u t-tmiem tal-fidi tagħna. Il-fidi tagħna hija kull mument, f'kull ħin, f'kull post, imwaħla miegħu. Ibqgħu fija u jiena fikom. Ejjew inħarsu lejn Ġesu. Għaliex għandi nħares lejn Ġesu? Għaliex għal-ferħ qiegħed qudiemu sofra s-salib. Sofra s-salib. Bla ma jqis xejn l-għajb u issa qiegħed fuq il-leminija tat-tron tal-Alla. Huwa il-garanti la darba qiegħed eżaltat fuq it-tron fuq il-leminija tat-tron tal-Alla u għal-garanti illi il-għan li għalih miet u ċoj biex jikseb għalih il-maħturin tal-Alla, tajjeb dak il-għan se jirnexxi ċertament. Daw kollha li tagħmel il-missier jiġu għandi. U miġi għandi jien ċertament ma nkeċċieħx il-barra. Għal-ferm qiegħed qudiemu sofra s-salib. Tajjeb illi il-ħarsa tagħna, l-għaxqa ta' ruħna nerġgħu indawruha lejn Sidna Ġesu Kristu. Faċli niġu impressjonati b'ħafna tlellix ieħor illi xintas ma ssib xejn. Il-ħajja reali, il-ħajja abbondanti tinsab biss Ġesu Kristu. Allura nibdew ukoll naraw illi ta' bilħaq jiena dnibt, jiena qed nonqos. Qed nonqos u qed nagħżel li nibqa' f'dik is-sitwazzjoni. U allura l-istqarrija ta' dnub li tkun hemmhekk. Dan huwa r-rimedju ieħor illi aħna rridu nistqarru il-ħtijiet tagħna mhux naħbuhom David hekk prova jagħmel u swielu għar. U akkalkolat li wara li għamel l-adulterju tiegħu ma' Batseba u qatel il-żewġa jew aħjar pjana biex żewġa jiġi maqtul u bil-gidjab kollu tiegħu. Għamel xi sena fejn l-lit tal-Alla qafset fuqu. Kien depressat, kien imdejja għax kien jaf, ma kif tissapporti daqshekk. Kapaċi nagħmlu għal-bluwa li hemm f'qalbna hija indeskrivibbli. Meta nafu li Alla huwa tant ħanin u mimli modrija lejna propjament għax aħna dajfa fina nfusna. David fl-aħħar jgħid fil-Psalm 32. Stqarrejtlek dnubi u l-ħażen tiegħi jien ma ħbejtx, jiena qed nistqar ħtijieti lill-mulej u int ħfirtli l-ħażen ta' dnubi. Min dejjem kienet hekk. Fir-relazzjoni tagħna ma' Alla rridu aħna nkunu onesti ma' nafusna quddiem Alla. Jekk Alla jixlina bid-dnub ma nistax jiena nagħti dari għal dan il-fatt. Jekk aħna nistqarru dnubietna Alla huwa fidil u ġust biex jaħfrilna dnubietna. Għandna kull libertà, la għandna bżonn assis, la għandna bżonn psikologu, ma għandna bżonn il-ħadd ħlief li nirrikorru bil-fidi, bit-talb tagħna għand Alla u Alla jaħfrilna. Meta nistqarru allura ħa nistqarru bil-ħsieb u bl-intenzjoni biex aħna nabbandunaw id-dnub. Biex aħna nabbandunaw id-dnub.
Iżajja 55 il-passaġġ famuż fejn jitkellem dwar il-tenerezza tal-lejna, l-ħnina tal-lejna. Vers 6 jgħid, fitxu l-mulej meta jista' jinstab. Jiġifieri tħallix is-sitwazzjoni tmur għall-lar illi inti tibqa' dejjem qiegħed titbiet minnu. Fitxu l-mulej meta jista' jinstab. Sejħulu x'inhu qrib. Ħalli l-ħażin jitlaq triqtu u r-raġel tal-ħażen ħsibijietu. U ħajjerġa' lejn mulej. Jiġifieri ħajjirritorna lejn mulej u jħenna għalih u lejn Alla tagħna għax hu mimli bil-maħfra. Il-weda hija sempliċi, ċara, tiftiem. Li dawk kollha li jmorru għand il-mulej għall-maħfra Alla ma jiddiżappunthomx. Alla ma jiddiżappunthomx. Irridu wkoll l-aħwa biex aħna infejqu l-infedeltà tagħna, irridu niftakru wkoll f'dawk l-esperjenzi rikki ta' xirka mal-mulej fil-passat. Żgur kollha kemm aħna, speċjalment fil-bidu tal-mixja tagħna meta konvertejna u doqna u rajna kemm ta' bilħaq il-mulej waħelu magħna, il-ħafrinna ħtijietna. Meta ndurlu għal din l-ewwel imħabba jsejħilha Ġesu. L-ewwel imħabba. X'differenza tagħmel? X'differenza tagħmel? Il-Knisja ta' Efesu kellha minn kollox. U Ġesu anke irrikmanda iva u faħħara għaliex għalila jiena naf l-emejjel tiegħek u t-taħbit tiegħek u s-sabar tiegħek u kif ma tiflaħx għal ħżiena. Kellhom ukoll dixxerniment li anke jittestjaw xi ħut għax bdew jikklejmjaw li huma apostli u ma kinux apostli. Inti batejt u kellek is-sabar u tabat tal-ismi u ma għajjejtx. Wow! Tajt kongregazzjoni vera top notch. Frattant kellhom difett wieħed serju. Tista' tagħmel da kollu jkollok is-sabar u titħabat u tagħmel ħafna emejjel tajba. Frattant għandi dan kontra tiegħek. Ġesu sab ħaġa waħda serja nuqqas serju li inti ħallejt l-ewwel imħabba tiegħek. Ħallejt l-ewwel imħabba tiegħek. U r-rimedju huwa vera sempliċi. Ftakar mela minn fejn timwaqqaf, ftakar. U l-menti tiegħek lura għal dawk il-jiem meta inti gawdejt xirka ħelwa malla minn ġurna u kont fittex u kont bil-ġirja minn fuq ix-xogħol tmur id-dar biex tista' tqattaħin fl-iskrittura u titlob il-mulej. Fejn huma dawk il-jiem sbieħ ta' dari? Ftakar minn xiex inti mwaqqa u indem u għamel l-emejjel tal-bidu. L-emejjel tal-bidu. Relazzjoni li għadha tibda tkun sabiħa, tkun mimlija emozzjonijiet, ikun hemm dik ir-rieda tajba, ikun hemm il-prospett ta' futur jerġa' ħjar. Tafu meta kont iżgħar kont ngħix ta' Sliema jiena. Tistgħu timmaġinaw meta rajta l-isbaħ ta' Sliema l-għada li żżewwiġt. Meta sebaħ l-għada ta' Sliema rajta vera sabiħa. U llum nifhem il-għala, għaliex irrealizzajt li qudiemi kelli ħajja ġdida, ħajja differenti minn ta' qabel, vera, futur ġdid. Niftakar nisaħħodkom il-post, it-triq, kienet esperjenza sabiħa ħafna, u marti ma' ġenbi. Dak il-ħin ma għattiliex, però naf li ta' Sliema mill-isbaħ post, ma għax huwa attwalment l-isbaħ post ta' Malta le. Għalax f'qalbi kien hemm ċertu sentimenti, ċertu emozzjonijiet, ċertu ħsibijiet illi bidluli l-vista tiegħi totalment. Għalhekk Ġesu jgħidilna għamlu l-emejjel ta' qabel. Intom tħallux l-imħabba tal-bidu illi tintilfilkom. Din hija sejħa tal-Alla għalina l-koll. Imbagħad ukoll irridu naġixxu b'konfidenza u fidi f'Alla.
Mingħajr fidi ma stawx noġbu illa. Tajjeb, irridu nafdawh, irridu niddependu fuq. Alla u Alla fidil mill-ħafna attributi li Alla urina dwaru nnifsu karatteristiċi jew, ġifieri nistgħu niddeskrivuh li Alla huwa ġust, Alla huwa ta' erf infinit, Alla huwa omnipotenti, jinsab kullu mkien, huwa twajjeb, huwa ta' grazzja li ma bħala, vera? Da kollha jiddeskrivu lil Alla, però waħda mill-isba hija l-fedeltà t'Alla. Alla jżomm kelbtu. Alla ma jgħidx ħaġa u mbagħad jagħmel mod ieħor. Taf fejn tinsab miegħu. Taf fejn tinsab. Alla huwa fidil. U wedna illi hu jilqa' l-ulied żvijati tiegħu. Jekk rixna barra mit-triq, flok madna f'dik it-triq id-dejqa tħallna fi sqaq, għal qed jistudja l-avvanz għall-Pellegrin magħna nafu kemm hemm taħwit illi nistgħu niltaqgħu miegħu, illi jiżvijawna. Jekk aħna nduru lejh, ċertament Alla jilqana. Se nerġa' naqra minn Iżajjad id-darba kapitlu 57 vers 15. Isimgħu daqsxejn. Għax hekk jgħid dak li hu għoli u merfuħ li jgħammar għal dejjem u jismu qaddis. Jien nagħmar f'post għoli u qaddis. Iżda jien ma' min qalbu imnikta u umli fl-ispirtu biex naħji ruħ l-umli, nirrestawra r-ruħ tal-umli u naħji il-qalb tal-imniktin. Għax jien ma rridx nitlewwem għal dejjem u lanqas nibqa' mgħaddab għal dejjem. Għax kieku l-ispirti l-erwieħ li jien għamilt joxew qudiemi. Alla għandu raġun li jgħadab minħabba id-diżubbidjenza tagħna. Ma qed jgħid li hu jieħu pjaċir li jirrestawrana, illi idawwarna lejh, illi jaħjina. Ħtija tal-ħażen tar-rejba tiegħu jien adabt u drabtu. Jien inħbejt u adabt u baqa' dejjem sejjer lura fit-triq ta' qalbu. Jien rajt triqatu iżda nfejqu. Alla jaf triqatek, jaf kemm u fejn qed tiżvija, iżda jien infejqek qal. Jien infejqek. U li Alla tant uħobbu l-uliedu li kif ħanaraw il-ġimgħa d-dieħla Alla jrid. Alla jiddixxiplinana. U Alla ħaż mhux hekk. Alla jiddixxiplinana bħala missier perfett. Kollha kemm aħna kellna ġenituri. U meta mxew magħna ħejdu bis-sawt u ma ħallewniex nagħmlu illum nirrealizzaw kemm ta' bilħaq kif jgħidu mis-sirrijietna is-sawt ħareġ mill-ġenna u kun niduqu jitenna. Alla għandu familja ta' awlied u iħobbna. U allura mhux se jħallina li nisvijaw indefinittivament għar-rovina eterna tagħna. Din hija l-wegħda tiegħu. Alla jara kif jagħmel biex iġibna lura. Illa għaliex ma stax tidneb u ma jġilek xejn. Meta tidneb qed tweġġa' innifsek, qed tiddiżonora l-isem ta' Alla missierek, qed twarrab il-valur tal-mewt ta' Kristu. Vera? U qiegħed ukoll tmur kontra x-xhieda tal-Ispiritu Santu fik. Id-dnub f'ħajjitna iħalli konsekwenzi. Iħalli konsekwenzi serji. Ma nix qed ngħidu li nitilfu s-salvazzjoni tagħna. Ningrazzja l-Alla li s-salvazzjoni tiegħi mhix fidi biex inżomma jiena. Ġesu huwa responsabbli għas-salvazzjoni tiegħi. U kapaċi biżżejjed. Jiena tihom il-ħajja dejjem u ma jintilfu qatt u ħadd ma jista' jagħtafu minn idi. Jiena u missieri f'din il-ħaġa ninsabu miftemin bejnietna. Frattant, id-dnub ripetut għar u għar ħalli konsekwenzi. L-ewwel nett it-talb tagħna ikun infixkel. Bir-raġun ma nibqgħux nitolbu jew nonqsu mit-talb jew narawh bħala
peace. Xaġa li ddejjaqna għaliex qed toss id-dnub. Fil-familji tagħna ċertu relazzjonijiet ikunu dgħajfa, ħafna ġlied, ħafna konflitti. Għaliex relazzjoni mhix qed taħdem u int qed titlob imma qisu ma jiġri xejn minħabba l-fatt li inti żvijat minn Alla. Pietru għalhekk jgħidilna li intom l-irġiel amru bil-għaqal man-nisa tagħkom billi tagħtuhom ġieħ bħala huma aktar dgħajfa u bħala werrieta magħkom tal-grazzja tal-ħajja biex it-talb tagħkom ma jintilefx. L-ewwel nett mela, id-dnub ifixkel it-talb tagħna. It-tieni, id-dnub ukoll itellifna milli nirċievu gwida minn għand Alla. Meta ngħid gwida minn għand Alla ma jfissirx li Alla jagħtini ħolma biex jgħidli x'għandi nagħmel, jew xi viżjoni biex jgħidli x'għandna nagħmel. Imma li tini l-abbiltà illi kelmtu nifhimha sewwa ħankun kapaċi ngħix fid-dawl tagħha. Dik hija l-gwida minn Alla. Frattant id-dnub itellifna minn din il-gwida tagħha. Jagħmilna qisna ħmar ignorant illi għalkemm tniggżu jibqa' irid imur f'xifer is-sies għar-rovina tiegħu. Salm 32 David jgħid jiena nagħlmek u nurik it-triq li minn għandek tgħaddi, qed jgħid lill-mulej. Nagħlmek u nurik it-triq li minn għandek tgħaddi, inwissik u nżomm għajnejja fuqek, la tkunx bħaż-żiemel jew bħal bal li m'għandhomx sens. Illi websu rashom. Li ħalqhom jinżamm bil-ġiem u rridni altrimenti ma jresqux lejk. Inti tittuża l-forza fuqhom. Kemm aħjar kieku Alla ma jkollux għalfejn jiddixxiplinana. Vera? Kemm aħjar? Aħjar tevita mill-idduq. Issa imma Alla isawtek għal ġittijek. Daħ nispjegawh il-ġimgħa d-dieħla Alla jrid. Titlef il-gwida minn għand Alla u kol ma tkunx kapaċi tapprezza l-Iskrittura għal valur inestimabbli li fiha. L-Iskrittura tiġi għalik ktieb bla ebda ħajra. Pawlu l-Korinti għalilhom intom hemm il-ġlied u l-ejra u l-piki fostkom, għadkom karnali, għadkom karnat tal-laħam. Allura kelli nisqikom il-ħalib flok nagħtikom il-laħam ikel solidu. Għaliex ma kontux tifel għalih. Tibqa' tarbija fil-fidi. Tibqa' dajjef. Ukoll Pietru jgħidilna fil-ittra tiegħu illi biex aħna nersqu l-Iskrittura u niggwadanjaw minnha jgħidilna kara għalhekk warbu kull malizzja u kull u wirri ta' ħaġa boħra, ġifieri ipokrizija u ejriet u kull taqsis. Ħsibek li tgħid dwar in-nies ma' ħadd ieħor. Bħal trabi li għadhom kemm twildu, ix-xenqu ħalib safi tal-kelma biex tikbru bih. Ma biex nikber bil-ħalib safi tal-kelma, irrid l-għonet inneħki dawk il-dnubiet evidenti u ovvji li hemm f'ħajti. Dan huwa r-raġunar tiegħu. Irrid nesal l-Iskrittura bl-indiema biex tagħmel lil ġid. Ukoll id-dnub f'ħajjitna idajjef ix-xhieda tagħna quddiem il-mitlufa. U din hija xi ħaġa serjissima. Serjissima. Meta ngħixu ma' nies qraba ħbieb diversi nies oħra. Li jafu li għandna Kristjana. U qegħdin għassa tagħna għal meta niżolmu biex imbagħad ippuntaw subajhom jgħidu dik il-reliġjon tiegħek. Vera jew le? Iva. Però meta aħna niżvijaw serjament, hemmhekk inkunu qegħdin nagħtuhom skuża għax kont se ngħid raġuni. Imma kollhom fuq fommhom dak it-tajjir li jaħsbu li issa għandhom raġuni li ma jsirux Kristjani bħalek. Il għaliex m'hemm xejn sostanzjali fik hux vera. Pawlu Titu
f'kapitlu 2 vers 7 jgħidlu, uri lek innifsek f'kollox, xempju ta' opri tajba, fit-tagħlim, nuqqas ta' taħsir, għaqal, sinċerità, kliem sħiħ li ma jistax ikun kundannat biex minnu kontra tagħna għadu mhux ikkonvertit. Jistħi billi ma jsibx jgħid xejn fuqek. Importanti. U l-aħħar ħaġa l-aħwa illi id-dnub itellifna milli niġru il-ġirja li hemm qudiemna. Alla iridna li nitqawwew u ngħaddu l-qudiem. L-aħħar ħaġa li se jiġrilna bħala awliet Alla hija li aħna nissetiljaw, li aħna nsibu żona komda għalina u ngħidu tajjeb. Kuntent kif jien, però il-Kristjan qatt ma jista' jkun kuntent bih innifsu. Qatt. L-Alla noġbuh meta nuru aktar ħeġġa għalih. U b'bidjenza aħjar għada minn tal-lum u tal-lum minn tal-bieraħ. Din hija l-ġirja li hemm qiegħda qudiemna. Ġirja li tibqa' lura fija jekk tibqa' b'dak il-pisijiet, b'dak l-ostakli, b'dak ix-xkiel, li taf li qegħdin f'ħajtek u tibqa' minn għandek rida tajba illi tneħħihom. S'issa għadkom ma żammejtux sad-demm tiġġieldu kontra d-dnub, kemm sinifikanti dinu? Għax kienu qegħdin jaqtaw qalbhom, kienu qegħdin tilfu l-entużjażmu tagħhom. Għallhom ejja qumu minn hemm. Qumu minn hemm. Għadkom ma ġġilidtux sad-demm, ħadd minnkom għamit martri s'issa. Tissiertu kontra d-dnub. It-taqbida hija reali, l-għadu huwa feroċi, l-armatura li tagħna Alla hija daqstant reali u effettiva kontra l-għadu tal-Alla. Aħna, l-Apostol Pawlu jiddeskrivina bħala aktar minn rebbieħa, però tista' tgħix bħala wieħed tal-lief jekk inti m'għandekx dak l-għaqal u dak il-rida tajba. Aħna aktar minn rebbieħa permezz ta' dak li ħabna. Għaliex Alla illi beda xogħol tajjeb fina, Pawlu jgħid se jipperfezzjonah sal-jum ta' Kristu. Huwa privileġġ għalina li nikkoperaw mal-Alla, illi naħdmu flimkien kollaboraturi miegħu sabiex nipperfezzjonaw it-taqdis tagħna fil-biża' tiegħu.